l-akom nurra l-flusek għadna kif tkellimna fuq skams issa għan bidlu ftit il-sujġet għan jitkellmu fuq skemi ta' investiment kollettiv ma' l-konsulent finanzjarju Jezmi Mitzi. Jezmi, nsellim Insellimlek. Nsellim tal min għat ma' investa tista tispiega xini skema ta' investiment kollettiv? Sewa, b Mott li ktar faċ li meta persona najdu li għandat investi, joħat ibdat investi, Għet mill iktar parir li natu huwa li bnidem jew persuna ma tinvestix f'ħaġa waħda. U l-iktar mod faċli li inti li ma tinvestix f'ħaġa waħda hija billi tinvesti fi skema ta' investiment kollettiv. Għaliex skema ta' investiment kollettiv tiġbor ħafna flus ta' nies differenti f'dan il-basket ta' investimenti imbagħad jitqasmu fu investimenti differenti skont dejjem il-mandat illi l-iskema ikolla minn meta toħroġ. Jistaw jimbidlu mażmin. Imma l-lura l-investitur, kem jekk investitur zaħir u kem jekku investitur kbir, et jinaqat ma' maħafna investituri fl flimkien et jgħatu l-fiduċja taħħum l-istituzzjoni finanzjarja, jew fund manager, u dik il-fund management company ħat assam l-investimenti għallu b'mod wisa għal-beneficju dejjem tal-investituri skont nerġanajt il-mandat il-li inti tkun tħalt għalieħ. U dawn l iskemi ta' investiment kollettiv kif i varjaw? Eħe, varjaw ħafna. Iġifiri, aħna nafu li għaw investituri li jew forsi minn ħajibda najdu l ewwel tibda b-investimenti ġo bonds. Għalix min natura taħħom il-bonds u in as-riskjużi, iktar kauti. U għallura, investimenti li jahna liktar li najdu u ma ta' in as ma um, dawk li u um, ma marrufa bħala fixed income. In Daw il-fixed income, investments, uh, jow fixed interest, ikkunu primarjament et jinvestu ġo bonz. U jkollog bonds differenti, jkollog bonz li jkunu investment grade, ġifrit ta' kvalita tajba' jista' jkollok bonds li jkunu ta' inqas kwalità tajba lura l high yield, ikollok bonds li huma tal-gvern jew gvernijiet madwar id-dinja, u ġili jkollhom xi ftit ta' isħma. Imma primarjament ħafna minnhom il-fixed interest ikollhom jew fixed income, ikollhom l-iktar porzjon ta' investiment ġo bonds. U jista' jkun li jkunu ħajjild biss u jista' il li jkunu investment grade biss. Unbati konna u koll e, tipi uħra aħna il fund ikun total return. Emmek il fund ikun jinvesti element ta, ta' bonds imma for u koll ikollu elementi ik gbar ta' isma. Mm -hmm. Allora jistajkun fil-mija. jista' jitlasa 30%. Emmek u koll l-investitor għandu allokazzjoni differenti, allora jirġaj kollu l-investment grade, l-high yield u anka sovrin bonds ta' gvernijiet kif ukoll koll ikollu element forsi kbar ta, e, ta, ta' isma. Hemm -hmm. bat u koll li najdu Malti om Malti acid mal kif li, li sem jindika, assi differenti, emmek u koll primarjament jibqaw e, li stess. L-allokazzjoni timbidel, ġili kunem skemi u koll jinvestu anka element f propieta' mm -hmm. jow f'kumpanijie ta' propieta, jow f'propieta fizika, ġifiri binijiet differenti, jow inkella kumpaniji li investu fil-propieta. U emmek u kol, tipikament, ikollok su ġili 40% jow fisħma jow 40% f-bonds, parti bħalissa, per eżempju, ikun emma l-lokazzjoni kbar għal-sovrim bonds, għalli xetjatu maċijiet tajbin U għallur emmek jkun anka l-elementa l-isħma i-varja minn skema l oħra l-importanti li l-iskemi napprezzaw li l-iskemi huma kolla differenti. Um, u forsi l aħħar wahda li hija aktar iffukata fuq equity, equity based funds ikunu għili 70%, 90% jew kolla investiti ġo um, isma bis. Issa l-isma jistaw ikunu malta bis, malta u barra, barra bis, setturi differenti. Anka l-allokazzjoni geografika tista t-investiġ għal-Amerika biss, għal-Europa biss, kifat għal-Malta biss. Iġveri l-ammont ta' skemi differenti u għawijhet l-eżempi mħafna. Għal-min u maddattati ma' dawn l-skemi ta' investiment kollettiv? Eh, naħseb l-iktar li u maddattati għal-min probabli jibda dal ewwel darba imma u koll forsi minn mandux kapital gbir. Għalli għax inti, boxin elf, bħamsi ma tistax tixtri mitt investiment. Mm -hmm. Imma, xafna minn daw l-skemi, kollom minn 60, minn 100, minn jinvesti anka ġo skemi uħrajn, u għallura diversifikazzjoni tijak tkun kbira. Mm -hmm. Issa, ma jfissirx li diver, diversifikazzjoni tfisser li l-pres ma jistax jaqa, għalli xnafu li l-investimenti u jinżlu. Mm -hmm. Imma, em, l investitur illi mandux il-ħin ir li ju ektar professjonali, ir li għandu l-ħin u għandu ħin għal riċerka u nis speċjalizzati f-setturi differenti, kemm f-settur speċifiku manka geografikament. U għallura l-investitur illi jow għadu għajibda, jow anka li diġa għandu allokazzjoni, et inaqqas il-riskju billi investi f-portafoll gbi. Imma -hmm. mm -hmm. u koll ħafna skemi hemm li najdu l-om institution investors, iġviri investitori gbar illi jitħlu f-mandat ta' skemi, iġviri skemi kollettivi kifet nispiegu, nispiegaw, għalix, għalix ikollok fund managers illi tantu ma' specializzati illi jankas istituzzjoni finanzjarja uħra, ma' ikolliex dak l-expertiz, il-rizorsi u l-know-how illi issib fċertu fund managers illi ikunu specializzati. Iġifiri il-funds ikollok funds gbar, iġifiri investitori gbar, u ikollok investituri zar. U emmek għallu rettara illi e il-funds u datti għal kulħat. Għal kulħat, bazzikament. ċinu ma il-vantagġi u l-izvantagġi ta' dawn l-skemi? Mela, il-vantagġi semmejna diversifikazzjoni, semmejna li għandek fund manager, right, okay. għet <playoffs> <Conceptnet> ħafna minnom iħalsu tħul regolari, għandek il-fan manager il-li kifan ka spiegħajt għabel, il-li jistaj kollu ċertu flessibilta illi li l-lumet jinvesti fil-bonds. U għada jinvesti l-allokazzjoni, l-allokazzjoni jibdila. Nerġanajt skont il-mandat, inti ma tistax skema illi l-mandat taħħa u li jinvesti bonds bis, u fil l-fund manager l lumħan iċċi kollo xieħ. Ma jistaxi U għallura, skont il-profil tal-investitur u r-riskju tijaw u xirit mill l-investiment tijaw, emmek ħajkollok kollok l-allokazzjoni li jinti tiċtij. Daw l-affarit kolla jkunu nizlim fil prospett tal-fund. Ezzat, li importanti li jahna. Li kun ikun jafezzat taf l-allokazzjoni. Issa, l-izvantagġi. ħafna nies ma jinvestux fi skemi partikolarment tal-bonds, għaliex skema ta' investiment ma timmaturax. Ma tibqa għaddeja. Tikun ridu periodu fiss. Eżatt, ġvijek inti xrajt bond wieħed, taf li għandek ħames snin, jekk il-kumpanija ma tfallix, ħadd iħu l-kapital lur. Jekk inti tixtieq investi għal għaxar snin, investejt għal 10 snin, il-prezz ħaj varja xorta. Imma għandek dak it-terminu. Issa, kifat ir-riskju ta' li inti tixtri kumpanija, bond ta' kumpanija, jew sen ta' kumpanija, dik il-kumpanija ma tmurx tajjeb, jew il-prezz ta' sem jaqa, jew inkella l-iskema, eh, fil-kasta l-iskema, inti ħaj kollok one of many. Allura inti għandek investiment wieħed imma dak l-investiment għet ikun mifrux. Importanti u kollu mill mil u li investiturja fi kollu. Investiment illi xajam lu darba. Mel inti ġammajt tam ammont, um mm -hmm. li u investejt darba. Jekk inti tħalt periodu fej il-prezzi molin, inti il-probabilta li jirġaj kollok l-istess ammont biex terġa t-investi u għallura t-evriġi għana ġviri xaj darbo li u ma tkunx t istatamila Jek inti jgħat ma mni oħra u l-fandet jirċivi flus ġodda ant investituri differenti, Allura inti li jgħat fil-fund għat i u koll. Mm -hmm. Min dawk il flus li daħlu ġodda. biex il-fund manager ikun jista jishtri investimenti ġodda mm -hmm. biex iżidu mal l-portafol tijaw. Jifri dak daku avantaċ u koll illi persuna mandux jinsi. Ovjament, għandek l-svantaċ illi jekk inti t-investi wieħed għandek l-spes u minqas. Jekk inti jgħat ġo skema, l-skema għanda l-spes taħħa, għanda il custodian għanda l-fund manager, għanda l-amministratur ġri jemmi nis involuti li irdu jitħalsu mm -hmm. biex ovjament uh, il-fand ikun protett u diversifikazzjoni u, u lan ta' dak il-fand jieġi milħu mm -hmm. tramite diversi uh, diversi mm -hmm. nis fl-istuttura fl fl tal-iskema. Tal mm -hmm. mm -hmm. um, Dawni ħalsu tħul regolari um, u, u kif -i varja dan tħul? Eħe, eh, mux l-istess. Iġifiri um, l-iskemi Mbiniħallas regolari kull xar, kull tletxur, kull s kull sena. Ġiħi mux kolla l-istess. L-importanti l-investitur jara xirit mill-investimenti. Fl-antik, niskun juħċivu ċek id-dar, jieġaw moru għanti l-konsulent u jieġaw jinvestu. Illum maw skemi, illi dak ling, dak itħul, jieġaw akkumulat. U dak għandek il-vantaċu kol, illi inti mux għedħallas it taxxa kull darba li għedħi imma l-investment għet jibqem u għatħalla xie t meta t u jekk jikollok liħ fuq l investiment tijak. Meta u għalla min li t dawn l-skem iġezment? Eħ, dependi il-periodu, ġifiri per eżempju bħal nitkellmu li il-bond għet irrendu għet irrendu tajjeb, jow meta t-qabbilom ma sentejlu idħul fil-bond u għagbar, kem jek t ixtri bond u u anke kek t skema investiment. Meta l-prezziet jaqa l-idejali li inti tixtri investiment huwa meta jaqa. Issa taj li imma ħajibqa jaqa ma t-istax Imma għara periodu twil fej per eżempju rati tal-interessi kienu baxi u mbattelaw, għallu inti u jara indikazzjoni illi li maċħat jizdit. Ma jfessix li li maċħat jizdit, għalliex jekkum bat il-bonz jibdewirendu imma xinqas, ovjament l-allokazzjoni timbidel l-aħjar dejjem meta l-prezzit ikunu irħas. Mm -hmm. Imma l-irħas ma nafux meta jkun ġej. U għallura li inti t-investi b-mot regolari u għatajjeb u li persuna taħra xikunet jġri u li s siforsi s-sipu skema ta' investiment illi l-fan manager għandu l abbiltà u għandu l-mandat li jistaj biddell l-lokazzjoni u għallur mm -hmm. inti mandegġ dik il-biza imma ħjar għet iktar f-bond bħalissi u għaktar f-shares. Emmek ikunet jamililek il-fund manager skont il-mandat li kollu li kun kifat stabilit għabel ma t investi Grazie ħafna ġezmin ta' dik l-informazzjoni li tajtna. Deku la fitmin programmi ħorta ta' flusek jina bħal-dajem il-New Age Media, il-producers tal-programmi, il crew tekniku ta' net-television, niringrazzja ħafna l-sponsors ti' kollox li l-kom tal-li segwituna. Namel appuntament ma'kom għal-ġimma d dihla Saħħaw, grazie.